Il-Brexit komplet tiddomina d-diskussjonijiet bejn il-mexxejja Ewropej f'mument kruċjali għall-Unjoni u l-pajjiżi membri. Suġġett li kien fiċ-ċentru tal-ewwel parti tal-laqgħa bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat mal-President tar-Rumanija Klaus Iohannis. Jiem impenjattivi għall-Prim Ministru Malti li f'dawn il-jiem iltaqa' fost l-oħrajn man-negozjatur Ewropew għall-Brexit Michel Barnier, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker, il-Prim Ministru Spanjol Mariano Rajoy u l-Prim Ministru Kroat Andrej Plenković. Blaqgħa skedata l-aħħar jum ta' Marzu mal-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk. Waqt il-laqgħa bilaterali mal-President Rumen fil-fatt, il-Prim Ministru Malti innota kif il-laqgħa ma' Tusk maħsuba biex jibdew jitfasslu l-linji gwida għas-summit tad-29 ta' April dwar Brexit. Dan f'konsultazzjoni ta' ftit ġimgħat bejn is-27 stat membru bilan li jkun hemm front komuni. Lilin minn dan il-Prim Ministru Malti nnota relazzjoni tajba bejn pajjiżna u r-Rumanija u għalhekk ħares il-quddiem għal diskussjoni dwar ir-relazzjoni u ħidma bejn iż-żewġ pajjiżi. Min-naħa tiegħu il-President Rumen innota l-ħidma estremament attiva ta' pajjiżna fil-kuntest Ewropew, approċċ sostna li jgħin lill-Unjoni f'dan il-mument li għaddejja minnu.